Fl-Università l-Antika fil-Belt tnediet is-sitt fażi tal-kampanja Be Smart Online li ma kampanja timmira li tgħallem u twissil il-pubbliku dwar il-perikli assoċjati mal-użu tal-Internet. Din il-kampanja li ilha għaddejja mill-2010 se tkun immexxija mill-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali bħala sieħeb ewlieni tagħha. Fit-tnedija tal-kampanja l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal kif tul is-snin il-kampanja kienet waħda ta' suċċess kbir, iżda triq il quddiem hija waħda li ġib magħha diversi sfidi. Huwa qal li din mhijiex l-ewwel kampanja tat-tip tagħha u ċertament mhix se tkun l-aħħar, hekk kif diġà hemm pjanijiet għas-seba' edizzjoni ta' din il-kampanja. Be Smart Online huwa storja ta' suċċess li issa daħal fis-sitt edizzjoni tiegħu illum nedejna s-sitt edizzjoni. Din hija kampanja li għandha sa Marzu 2022 u mbagħad inkomplu għal Be Smart Online 7 inqajmu għarfien fost il-pubbliku ġenerali, però speċjalment fost it-tfal u żgħażagħ biex joqogħdu attenti xi jtellaw fuq l-internet speċjalment fuq il-medja soċjali. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon li sostna kif it-teknoloġija ġib magħha bidla u vantaġġi kbar, iżda xorta waħda għandna niddefendu l-itfal kontra l-perikli tal-internet. Huwa sqar kif din il-kampanja hija pass il quddiem lejn użu ta' teknoloġija aktar sikura għal kulħadd. L-iskop ta' din il-kampanja ta' dan l-eżerċizzju huwa illi naraw illi teknoloġija f'dal każ internet, online u dawn l-affarijiet l-oħra kollha ma jintużawx b'mod li jistgħu jagħmlu ħsara l ħadd ieħor. Pereżempju jekk qed titkellmu fuq abbuż ta' tfal, jekk nitkellmu fuq cyber stalking, cyber bullying u tant affarijiet oħra, illi żgur illi minħoloq dik it-teknoloġija ma kellux dik il-mira negattiva f'moħħu.